Is-sibt wara nofsinhar diversi persuni naqdu ma' Anne Mary Grech, is-Sinjura tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, għall-mixja lejlet jum it-tfal. Matul dan il-jum it-tfal kellhom l-opportunità li jagħmlu face painting fil-waqt li oħrajn inaqdu ma' xi żgħażagħ li bdew idoqqu l-instrumenti. Preżenti wkoll il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech laqgħa dan il-jum mal-familji li attendew. Net News kellem ma' Anne Mary Grech li saħqet dwar l-importanza li nagħtu s-sosten kollu lil uliedna għal huma il-futur ta' pajjiżna. Ħadd inizjattiva biex niltaqgħu ftit b'mod rilassat, għandna tfal jakkompanjaw il-familji wkoll, hija laqgħa żgħira mixja, għandna naqra kafete, naqra gallettini flimkien, sabiex it-tfal intuhom dak li jixirqilhom fil-fatt. Id-dinjità ta' tfal hija xi ħaġa l-qalbi ħafna li rridu nirrispettawhom ħafna, irridu nagħtuhom dak li ħaqhom u inkomplu naraw li tfal jgħixu il-ħajja xirqa li jixirqilhom. Ta' kull sena fl-20 ta' Novembru jiġi ċelebrat il-Jum Dinji ta' Tfal, jum iddedikat lit-tfal kollha. F'dan il-jum niċċelebraw bosta kisbiet li saru biex ikun żgurat li tfal ikollhom aċċess għad-drittijiet tagħhom. Madankollu għandna nkomplu bil-ħidma tagħna li naqbżu għal dawk it-tfal li drittijiet tagħhom mhumiex qed ikunu garantiti.